Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet marbutin mal-festa tradizzjonali tal-Imnarja, bosta jirħula lejn ir-Rabat u l-Buskett li jkunu mimlin b'attivitajiet festivi tant tal-qalb bosta Maltin, bissem ta' diversi professjonisti u dilettanti tal-annimali, bdiewa jew raħala u dilettanti ta' żwiemel. Iżda għal dawk li jħobbu l-mużika orkestrali jistgħu jgawdu wkoll minn kunċert varjazzjoni għal gosti ta' kulħadd li jittella fil-Pjazza tas-Saqqajja fir-Rabat. Il-banda Lill-Adam tar-Rabat tal-Imdina ilha tkun parteċipi f'jum il-festa dedikata li San Pietru San Pawl sa kważi minn meta twaqfet fl-1860, fejn anke ma' żmien rat li żomm din it-tradizzjoni b'mod aktar organizzat u bdiet ittella kunċerti fis-Saqqajja. Il-President tal-Aqdam Mużikali Lill-Adam Neville Muscat spjegalna kif dan il-kunċertu wieħed bi storja twila u parti integrali mill-attivitajiet li se jsiru waqt din il-festa. Matul is-snin kienet isir ukoll programm lejlet l-Imnarja fejn qabel il-banda kienet tagħmel marċ minn quddiem il-Katedral tal-Imdina kif kulħadd jaf il-festa tal-Imnar ta' San Pietru u San Pawl hija marbuta mal-Katedral tal-Imdina u mbagħad il-banda kienet tagħmel programm qasir hawnhekk fis-Saqqajja. L-għada jum il-festa tal-Martirju ta' San Pietru u San Pawl, il-banda kienet ittalla dejjem il-kunċert annwali tagħha. Muscat għalilna li n-niċċa ta' San Pawl li tintuża bħala sfond tal-kunċert istorika u din is-sena qed tiżżanżan wara r-restawr kbir li sarilha u ġiet anke inawgurata ftit tal-jiem. In-niċċa li hi proprjetà tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe inbniet lura fl-1727 mill-Gran Mastru Manuel de Vilhena li kien strumentali anke fir-riġenerazzjoni li kienet għaddit minnha l-kapitali l-antika tal-Imdina fis-seklu 18 u b'xorti tajba għadna ingawduha sal-lum. Ir-restawr sar b'investiment ta' aktar minn 80,000 euro mill-Aġenzija Komuni ta' Malta b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Muscat qalilna li dan il-kunċert ħarsu lejh b'otimiżmu kbir kif ikun mistenna ħafna mhux mir-rabtin biss imma anke mid-dilettanti kollha kif jiġu esegwiti diversi ġeneri ta' mużika għal gusti ta' kulħadd. Il-kunċert ta' din is-sena se jkun jiffoka wkoll fuq mużika klassika bħal dejjem, mużika moderna anke mużika Maltija. Se nkun qed infakru il-100 sena mill-mewt tal-kompożitur Giacomo Puccini, ħajkonna mużika wkoll minn films, għandna mistednin kantanti Maltin u anke kantant barrani. Nistieden il-pubbliku l-kunċert ikun miftuħ għal kulħadd bla ebda ħlas, kun hawn is-siġġijiet fil-Pjazza tas-Saqqajja nibdew fit-8 ta' flaxja u nistieden biex dak li jkun jiġi jgawdi dil-pjazza sabiħa li għandna hawnhekk fir-Rabat.